blackout, the silhouette, the Torino image għalbel Valletta, etta parsi, etta tiġi attaccata mill-Air-Raid, ja image tal-Knisja tal-Karnu, sa nafu l-kopla, mbnet wara gwerra, però aħna għan skopijiet artistiċi biex din tidher skur li għalbelt id-deċidejna li nażlu lilha wkoll. Kull ma tkun bżonn daqsxejn ġibs, imqas biex taqtaw il-cutout wara li tkunu pinġejtuha, tiġi mrofduta wkoll minħatana u naqra hairspray għall-fixative wara. Xejn affarijiet kbar. Iddur mad-dawra tal-cutout qed għalim bħalissa. Dom subajt kien jista' jkun ħalli l-karta dal-każ kartonġina ma tinqalax. Ipaddejt mexxijek. Il-parti sewda fejn qed indaħħal il-ċok, il-ġibs, hija sew. Il-parti l-oħra hija il-kapitali ta' Malta. Hawnhekk qed nagħmel hekk, però minn x'imkien irid noħroġ id-dwar jiena it-truf ma mella jinek u ma missomx. Nkella missom vera vera ftit. It-tarf bejn bini u s-sema żid naqra iktar. Xogħol jista' jsir sia bil-ġibs, bil-ċok, kif qed taraw, li għandu effett sabiħ, jew kellha soft pastel abjad. Jidik l-istess effett bej wieħed u ieħor. Kif tasalaw aqlab il-mod it-tejn. Tak, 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 tak,
ta' satellit imma 50 tħin tarġa' taraħħa ġejja lura.